Għal viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami, ir-realtà ta' tfal taħt tleta f'Paċeville bdiet issa. Dikjarazzjoni f'dan is-sens għamilha f'konferenza tal-aħbarijiet dwar Paċeville li fiha ma tilifx l-okkażjoni li attakka l-gvern preżenti dwar nuqqasijiet li ilhom jeżistu f'Paċeville minn żmien il-gvern li kien jagħmel parti minnu hu. Biex jindirizzhom, il-Ministeru tal-Intern se jipproponi qatt ta' bidliet u għamel ukoll konsultazzjoni pubblika. B'reazzjoni għal din il-konsultazzjoni, Beppe Fenekadami tkellem dwar preżenza ta' tfal taħt l-età u kien hawn li qal li dawn mhux minn dejjem kienu jkunu hemm. Meta jkollok sitwazzjoni li f'posta divertiment kellek mill-għalija 90% minn se żbaljat ta' dawk li korrow mis-72 li korrow li kienu taħt l-età tfisser illi għandek kollass minn dejjem qed tgħidu inti. Fenekadami ddikjara hekk minkejja li hemm qbil ġenerali li dan mhux il-każ. Intant il-partit li wieqed assa fis-swieqi pass bot minn Paċeville li baqgħet ma saritx ħlifal meta nbidel il-gvern ftaħar bir-rekord li għandu fis-settur. Partit Nazzjonalista għamel 25 sena fil-gvern, għamel ħafna fejn tidħol saħħa u sigurtà f'postijiet tax-xogħol u divertiment. Hawn tlabnih jispeċifika kif, iżda tweġiba ma waslitx. Biex enforzar tal-liġi, enforzar tal-liġi ġewwa, konna nenforzaw il-liġi ħafna iktar milli tiġi enforzata llum. Qed ngħidlek. Il-konsultazzjoni għalqet il-ġimgħa iżda l-gvern diġà għamel ċari ċertu miżuri li kien diġà beda jaħdem fuqhom qabel l-inċident ta' +1. Fosthom multi iktar ħorox għal sidien li ma jobdux il-liġi.